Il-kantant Taljan Gianni Morandi jinsab f'Malta hekk kif is-sibt se jkun qed ikanta f'kunċert fil-Fort Emanuel. Dan il-kunċert se jittella bħala parti mit-tur ta' Morandi bl-isem ta' Go Gianni Go u qed jiġi organizzat mill-kumpanija Maltija Globe Music Limited, kollaborazzjoni tal-Ambaxxata Taljana f'Malta. Waqt konferenza l-aħbarijiet il-kantant ta' fama internazzjonali spjega li din mhux l-ewwel darba tiegħu f'pajjiżna. Fl-2019 Gianni Morandi kien ta' kunċert fl-MFCC f'Taqali. Ma io sono molto contento di essere a Malta, ero già venuto, è stato un bellissimo concerto 4 anni fa e spero di accontentare il pubblico che viene a vedermi e proporrò le mie canzoni. Io ho inciso più di 600 canzoni, però cercherò di fare una selezione delle mie canzoni di oggi, di ieri e quelle che abbiamo nel ricordo dell'altro ieri. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm preżenti il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici u wassaħaq li dinja opportunità ta' tisjieħ ta' relazzjonijiet kulturali bejn Malta u l-Italja u qal li dan il-kunċert se jsegwi il-kunċerti li qed itella propju bħalissa kantant ieħor Taljan ta' fama internazzjonali, Pupo. L-Ambaxxatur Taljan għal Malta Fabrizio Romano qal li l-preżenza f'Malta ta' artist bħal Gianni Morandi ikompli jaqqad u jsaħħaħ ir-rabta kulturali bilaterali bejn żewġ pajjiżi. F'kumment ma' One News Morandi għala l-intervista b'dan il-messaġġ għal Maltin. Io sono venuto con tutta l'intenzione di farvi divertire e spero di riuscirci. Grazie per il vostro affetto.